Għal-festa ta' Korpus, il-komunità tal-Pawlini fir-Rabat taħt it-tmexxija tal-Kumitat tal-Festi Esterni ħasbet li għad-9 darba tella l-infjurata biswit il-Knisja Bażilika ta' San Pawl. Fl-okkażjoni tal-250 anniversarju tal-wasla tal-istatwa ta' San Pawl fir-Rabat, jiddomina din l-infjurata fil-fatt insibu lil missierna San Pawl. Waqt li kienu għaddejjin l-aħħar irtokki fuqha, stajna ninnutaw li waqt li kienet għaddejja ħidma sfiqa biex titlesta, kienu bosta li waqfu fostom turisti biex jaraw ix-xogħol li kienet isir. Tkellimna ma' Chris Kalleja li ħsieb li ssir din l-infjurata. Proġess nibdew ġimgħa qabel, ġimgħa u nofs qabel, nibdew bil-materjal dak li ma jissejjaħx bħala fjuri, ma jissejjaħ materjal naturali bħal huwa ramer, pit, żrieraħ, għandna ħafna affarijiet oħra. Mbagħad l-aħħar ġimgħa l-aħħar tliet tim nibdew bil-fjuri friski. Il-fjuri friski sabrhom l-aħħar minħabba l-ewwel jinxfurek u dawn jridu jservu kważi 5 ijiem. U dawn ma jkunux ġar ilma. Dawn aħna waħrom bil-kollha, ir-raġuni minħabba rridu nġorru kull darba din. Barra li kellimna dwar il-materjal li jintuża għal din l-infjurata, is-Sur Kalleja spjegalna aktar dwar il-proċess u d-destin tagħha wara llum. Din ma ssirx hawnhekk propjament, din issir taħt il-Knisja, issir fuq l-injam biċċa biċċa, il-biċċa tax-xorta hija li minn taħt il-Knisja jdu ntellewha biċċa biċċa fuq, narmawha u nkomplu nżidu magħha hawn fuq u ma tejqafx hawn. Xint kull lesta din tagħmel sada sa rofsinhar aw fuq għall-pubbliku u wara rofsinhar minn hawn nerġgħu nġorruha kollha, nżarmaw biċċa biċċa u narmaw qudiem il-Knisja. Nerġgħu nagħmlu l-istess proċedura, nerġgħu narmaw ndurwa kollha bil-fjuri xi jkun hawn bżonn u ma jkunx hawn bżonn biex fl-għaxja l-proċessjoni għad-sagrament minn fuqha.